L-operaturi tal-fish farms qed jimxu mal-ftehim li jagħmlu mal-awtorità tal-ippjanar dwar il-gaġġeġġ tat-ton, żvela dan iċ-Chairman Eżekuttiv tal-awtorità Johan Buttigieg meta kien qed jieħu sehem fil-programm One News Breakfast. Dan ftit tal-jiem wara li xi operaturi marru l-qorti jilmentaw mid-deċiżjonijiet tal-istess awtorità. Buttigieg qal li sakemm jinstema' l-appell xorta waħda l-operaturi jridu jkunu konformi mal-ftehim li sar, tant li żvela li ħafna diġà ċaqalqu l-gaġġeġġ skont il-kundizzjonijiet. Qegħdin kif tafu kif hija fil-poplu pratikament sar numru ta' kondizzjonijiet fuqhom, fosthom ukoll li sa Diċembru li ġej irridu jkunu ċalqu l-gaġeġ kollha li għandhom x'jaqsmu mat-ton. Li nistgħu ngħidu li sa l-bieraħ stess l-operaturi kollha they are in compliance mal-agreement li sar. Għanna wieħed biss li pratikament jien ma ngħidx mhux qiegħed in compliance għal raġuni li il-gaġeġ tneħħew kull ma ħalla huwa ir-ring ta' fuq, ir-ring tal-plastik. Il-bidla se tfisser li minn madwar 2 kilometri l barra mill-kosta issa l-gaġġeġ se jinħarġu għal madwar 6 kilometri. Din hija xi ħaġa li kienet ilha meħtieġa tant li taħt amministrazzjoni differenti kienet diġà identifikata ż-żona. Iżda fir-realtà qatt ma kien hemm l-implementazzjoni biex il-gaġġeġ jiċċaqalqu. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità għamilha ċara li l-fatt li l-gaġġeġ ikunu ċċaqalqu l-barra mhux biżżejjed. Irid ikun hemm tip ta' feeding practice kif suppost. U allura il-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fisheries ħareġ avviż legali biex anka jiġi regolat kif għandhom isiru dawn il-fishing and feeding methodologies. Mhix kwestjoni ta' jiena nista' noħorġu kemm trid il-barra jista' jkolli għall-aħħar isqatt oil spill, imma inti jekk inti ma jkollokx metodoloġija ta' kif ħad titratta dak l-intervent huwa nutli. Buttigieg żied li jekk il-passi li ttieħdu sa issa ma jkunux biżżejjed, jittieħdu passi ulterjuri għalkemm dak li qed isir huwa skont metodi Ewropej. Meta tajt feeding practices, x'tibdiliet qed tissuġġerixxu forsi? Anka pereżempju it-tip ta' ħut, it-tip ta' ħut li kellna dis-sena li kienu qed jitimgħu kien very high in oil content. Anka dak qed jiġi regolat u l-best practices mhumiex best practices li just inventajnihom Malta, dawn huma best practices li l-Ewropa qed tuża.